grazzi missier li inti tiġa qed poġġina f'dik it-triq. Grazzi mulej tal-messaġġi li inti għandek għalina u grazzi Spiritu Santu li huwa kollox int. It's not by might or by power, but by the Holy Spirit. Għalhekk dak li ħajġi mitqal mhuwiex tal-kellim, imma huwa ta' Kristu. Raj tal-Ispiritu ta' Kristu li qiegħed hawn diġà u li ħajkellimna. Nirringrazzja l-mulej li dalodu ma konċaw mill-bidunet fil-priska ta' Roberta, pero poġġu bil-qiegħda. Pero smajtu online. U meta smajtu qedlu mulej kemm inti kbir. Jiena ma' Roberta ma tkellimx, imma prattikament se nkompli fuq dak li bditi. Malli rajt is-suġġett tagħha qed waw. Il-mulej xi ħaġa qed jgħid. X'qed jgħid l-ħwa? Il-mulej Ġesu qal jiena ġejt biex nagħtikom il-ħajja. U l-ħajja bil-kotra, bl-abbundanza. Vera? Vera, imma di letteralment irridu narawha fil-verità. Illa għaliex ħafna minna maħniex qed narawha fil-verità. U l-ġlieda hi li llum ħanitkellmu dal-ftit mumenti fuqha biex naraw din il-ħajja fil-verità. Ġesu ma qal xejn ġast biex qala, Ġesu meta qal kelma għax sema l-missieru jgħid hekk tgħid il-kelma, allura ma jgħid xejn vojt. So, jekk aħna maħniex qegħdin f'dik il-ħajja bl-abbundanza li hemm miktub f'Ġivanni 10:10. Kemm minna naħol? L-aħwa kemm hawn minn għandu ħol? U maħniex qed naraw. Kemm minna għandna goals fil-ħajja tagħna u għadna maħniex qed naraw. Għaliex? Għax hemm demonju. Hemm demonju wara ċirkostanzi li jippruvaw iżommuna milli naraw dawn l-affarijiet. L-aħwa diridu nistatilja wa darba l-dejjem fuqna. Settle it. We are in a battle. Kontinwament. Maħna fi ġlida f'battalja u jekk m'intix qiegħed bħalissa fija, mhix għax jirrid nawguralek il-ħażin, imma biex jur. Lillum jew għada dil-battalja se tħossa. Se tħossa, se tiġi ma' wiċċek u jekk ma tkunx armat f'dawn il-ftit minuti llum ħanatikom armatura ta' vera. Ħatitkisser. Żgur. Għaliex għax John 10:10 xemm iktar. Il-ħallil jiġi biex jisraq, joqtol u jfarrak. Mela dik hija l-pjan tal-għadu għalina sfortunatament. Hemm il-pjan tal-Alla li jriduna l-ħajja bl-abbundanza u hemm il-pjan tal-għadu li jrid ikisser ifarrak u joqtol. U believe me, he will do it. Għaliex? Għax għandu arma kontra il-Kristjani jisima persistenza. Huwa persistenti ħafna l-aħwa, ħafna persistenti. Għaliex qed netek? Hemm bniedem li jismu John Ramirez, ma nafx kemm hawn minnkom li semmuh. Kemm hawn minnhom semajtu bih. Mela dan kien Frank oli ħafna fis-Satanizmu. Voldiri kien jaf eżatt kif jaħdem l-għadu għaliex. Għax kien wieħed milli tal-qalba li kien jaf kif għandu jmur kontra l-Kristjani. U grazzi mulej, x'ġara, dan il-bniedem missu l-mulej Ġesu. U llum il-ġurnata fejn qabel kien jiddistruxxi, joqtol u jfarrak għax kellu eżatt punti x'għandu jagħmel biex jagħmilhom dal-affarijiet. Illum il-ġurnata li missu Ġesu Kristu qiegħed mad-dinja kollha jevanġelizza kemm hu tajjeb il-mulej, kemm għandna rebħa fih u jagħti lill-Kristjani l-kuraġġ u l-ways u l-means u l-weapons kif għandna mmorru kontra dak li hu stess kien jaħdem għalih. Immaġina d-demonju kemm qed jeżżesninu bħalissa. Għaliex? Għax dak li l-mulej qed juri lilna l-ewwel waħda lili. Ħanaqsmu magħkom għax dan il-bniedem il-ktieb li għandu armed and dangerous wieħed minnu għalina l-Kristjani tisu ġibuh online u iżommu għaliex fih manwal ta' kif tiġġielidlu d-demonju u ta' kif tkissru u kif jaħdemu l-istrateġija li għandu hu. Għax meta il-bniedem ikun armat, jaf it-target ta' fejn għandu jorqod ma jimmissjax. Aħna nimmissjaw għax xi kultant we waver. Fimt?
maħniex eżatt nafu x'aħna nagħmlu. Isna bil-biex li m'għandux ikun hekk da għax il-kelma hija biżejjed biex iżżommna on the way. Imma li kieku m'hemmx da ma saqajna kieku naslu għax nimxu fuq il-kelma u naslu tranquillament. Imma Ġesu Kristu qed jgħidilna llum ħanqraw l-Iskrittura taslu żgur. Imma hemm il-persekuzzjoni. It's in the packet. Mela moħħna jrid jissetilja. Alla volja għaddejja minn perjodu kwiet. Ma nistax noqgħod off guard. Dejjem irid inkun moħħi hemm. Dejjem irid illesti moħħi alert. Il għaliex illum jew għada is-serb jipprova jgħaddi. Imma we have to remember one thing. Il-wirt li għandna. Mela ħan nissetiljaw f'moħħna li aħna f'battalja. U fl-oħra li rridu nissettjaw settled who we are. Min aħna fi Kristu. Jekk dija jattakka ħinna ħafna d-demonju. Jipprova jattakka ħinna li maħna xejn, li dak li qed jwedna l-mulej Ġesu mhux veru, li hija fantazija, li dak li naraw fl-aħwa il-frott huwa gideb mhux veru. Ħafna affarijiet minn daw, m'intix se tasal sa tgħejja, se titkisser. Dak li qed tiddikjara m'intix ħataraħ. Dal ħafna attakki, all right, irridu nkunu morru kontrihom billi niftakru who we are, children of God. U li talla, mela l-missir tagħna huwa ir-re. Il-missir tagħna huwa bla limit. Allura kull ma nagħmlu meta nkunu qegħdin f'din il-battalja nibdew iġri għand il-missier. Ara ma tagħmilx l-iżball li tgħid daw mhux veru. Ħaniżola ruħi waħdi l-aħwa meta nkunu miġuwin, meta nkunu rejected, meta nkunu mifxula, worried. Hemmhekk taf x'aħna, hemmhekk aħna f'periklu kbir. Hemmhekk aħna żarmati prattikament. Għax l-uġieħ u d-dwejjaq ikisruk, jejjuk, hija arma li hija prattikament apposta biex tejjik. Imma niftakru, jekk aħna nibqu moħħna settled who we are, meta jemmu ġuwa, meta ma nafx x'għan nagħmel, meta kulħadd kontrija, meta ħadd mu qed jifhimni, hemm missier. Iftakar hemm missier bidejh miftuħa li qed jgħidlek ejja, ħalli fil-mumenti sikta li ħad tkun miegħi se nagħti kelma li ħad biddillek ħajtek. L-aħwa u meta jtijinna tkun vera. Imma hemm it-test tal-fidi. Ejja ma ninsewx din hija konferenza tal-fidi li ħanikbru fil-fidi. Ġesu Kristu qal jiena ġejt biex nsib il-fidi. Mela ejja ma ninsewx li il-test qiegħed hemm. Mingħajr it-test maħniex nagħtu testimonjanza għal Kristu, kif inti titlaw fuq u tagħti xhieda. You could be witness jekk ma tgħaddix minn test. Mela il-komfort qiegħed li inti titlant il-missier u hu ċertisma li tħanedilkom di ma jħallik qatt mingħajr kelma li ħaterġa' terfek. Believe it. Din għamluha l-aħwa, ħafna minna tafx jispiċċaw li jiżolaw ruhom, joqogħdu d-dar, marriċ nismaw ħallini, m'għandix aptitek tiġinix paroli għax dik mhux veru, u dik hija il-pożizzjoni eżatt li l-għadu irid. Biex int tkun hemm u taffej attakka. Int biss tista' ttieħ dik il-potenzjal li jattakkak. Għax tħalli il-moħ hemmhekk jattakka, jiġi bil-ħsibijiet u l-mument li inti tħallihom hemmhekk jattakka. Hemmhekk biss, meta inti tħallih jilablek mal-ħsieb. Meta tħallih jilablek mal-ħsieb, taf x'jiġri, tibda tibħal dak il-bini, jkun hemm terremot taħtu u jibda jixxejkja u tibda tikkarambilja u taqqa. Dik hija għax jibda dak il-ħsieb int ħatemnu. U meta temnu jinżel f'qalbek. U meta jinżel fil-qalb, it's terrible l-aħwa, ma tkunx tista' tneħħiha. Għax irabbi l-eruq.
irabbi l-eruq. U meta jrabbi l-eruq, mhux għax m'hemmx ta' tama, għax xorta Alla huwa kbir biżejjed biex ikisser dawk l-eruq jekk aħna nduru leh, imma hija diffiċli iżjed. Melejja u kif qegħdinaw illum nippreparaw ruħna anke jekk maħniex f'di sitwazzjoni, di ħaniġilhom biex ħanatikom punti milli qal dan il-bniedem, all right, xi jagħmel id-demonju u kif għandna niġġildulu fi żgur li mhijiex karnali imma hija fl-ispirtu, noqogħdu attenti. All right, ma naqgħu qatt fil-karnalità għax nispiċċaw ħażin. Mela, l-iskrittura li rrid nibda biha hija l-ewwel Ġwanni 5:4 ħalli jibbekkja dak li aħna ħanejdu, ovvjament ma nedu xejn jekk ma jkunx ibbekkjat mill-kelma talla. Mela, l-ewwel Ġwanni. Daw l-ittri huma bżonjużi għalina, għax daw huma ittri miktubin għall-Kristjani. Ittri miktubin minn nies li diġà għaddew minn dal-affarijiet. Allura diġà jafu x'qed jgħidu hawnhekk ispirati minn Alla. Mela, 1 John 5:4 jgħid għax kull minnu mwieled minn Alla. Aw minnu mwieled minn Alla? Yes, we are all children of God. Alleluja. Mela, kull minnu mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Mela diġà għandna promessa. Lajnt bin Alla ħatelibha d-dinja. Id-dinja bil-ġib magħha kollha. Ismani, dak li mhuwiex talla huwa tad-demonju. M'hemm xejn tan-nofs. Ejja ma nagħmlux kompromessi ta' u huwa daqshekk x'qed nagħmel. U di ma hija innoċenti. Jekk mhix talla, mhijiex. Hija tad-demonju daqshekk. Ejja ma nħallux jarxinna moħħna ta' b'dak li naraw fuq it-television, il-films li naraw, li nisimgħu, affarijiet li mhumiex talla, imma forsi narawhom innocent. La huma innoċenti, huma karnali. Anki if they are not sinful, imma dej huma karnali. U jekk huma karnali, maħniex fl-ispirtu, ma nistgħux niġġieldu lid-demonju l-aħwa. Ejja nevitawhom dal-affarijiet. Mela, kull minnu minn Alla jeleb id-dinja, din ir-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Ir-rebħa x'inhi? Il-fidi, Kristu qed jgħidilna. Jiena qed ngħidlek emmen u ja ħasra għafda għax believe and trust, they are not the same. Hawnhekk kulħadd jista' jgħidlek jien nemmen fi Kristu bla dubju, nemmen li ġi fid-dinja salvani fejjaqni. Imma do you trust? Taf da, hemm differenza ta' u taf kif tiġi taf da ħanedilkom per esperjenza l-aħwa. Taf kif tiġi taf da? Meta int tkun ġej darek mal-ħajt, meta tkun provajt kollox, u xorta ma jirnexxi xejn. U mbagħad ikollok jew tafda totalment għax ġejt darek mal-ħajt. Allura titgħallem tafda. Imma through the process, jekk int tibqa' granfata ma' Kristu, f'dak il-proċess li int qed tafda ma jitilqek qatt. Ma jitilqek qatt jekk int fid-dmuħ, fid-dwejja, fil-frustrazzjoni u fid-desperazzjoni, id-dur lej Kristu għax tiġi fid-desperazzjoni. Meta inti tkun l-iktar hekk inti tkun imdorrija jew imdorri, issolvi l-problemi waħdek, taf li inti għandek mezzi biex tasal kollox, għandek il-flus biex tmur għand l-aħjar tobba, għand l-aħjar avukati. Anyway, dak kollu l-professjonizmu li ġib id-dinja. L-aħwa, kollox ifalli. Kollox ifalli. Iktar u iktar jekk għandek assignment, jekk jitallajja fuqek biex iġibek f'pożizzjoni li inti tafdaħ għax irid jużak. Jekk ma tkunx għaddejt minn dan li missejt il-qiegħ li inti tibda tafdaħ kompletament, ma tistax tasal. Ma tarax id-differenza bejn li jiena nemmen fi Kristu u jien nafdaħ.
trid tiġi f'dal pożizzjoni fej xejn ma jaħdem għal ħajtek jekk mhix il-kelma. Trid bil-fors bid-desperazzjoni taqbad il-kelma u tiddur leha u tiddikjara u tgħid dik li hemm fiha jien irrid nara f'ħajti. Hekk trid tkun. Jekk int ma tkunx f'dis sitwazzjoni, orajt, u tgħid jien akkosta kollox irrid naradi għax nemmen fi Kristu. Għaliex? Għax id-demonju mhux se jħallik. Imma għandna l-kelma. Id-din ir-rebħa fuq id-dinja l-fidi tagħna. U l-oħra Rumani 8. Rumani 8. Ejja morru Rumani 8. Karabada s-saxxara nabrebedi s-sekri medenna. Rumani 8:32. Isimgħu l-aħwa. Alla kemm ħobna. Illa li x-xitan di prova inissina kemm ħobna. L-iktar meta nkunu fil-ġlida tal-fidi. Imment qed tisma'ni mulej. Imment qed tisma' l-karba tiegħi mulej. Jiena nemmen fik qed niddikjara ma meta ġejja il-breakthrough tiegħi mulej. Isimgħu. Vers 32. U li anqas li l-ibnu stess ma ħafira. Dan huwa Alla tagħna ta'. Imma taħalina kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu. Mela ma ħafirix lill-ibnu li tant kien iħobb, li tant kien għażiż, li kien qed jara ħibati fuq is-salib, min jaf qalbu kif tfarket x'ħin raħ jaqla dak kollu sakemm wasal fuq is-salib, ma ħafirilux għaliex. Għax kien hemm aħna. Għalina biex ma nintilfux l-aħwa. Għalina biex f'din il-ġlida li għandna kontra l-għadu f'din id-dinja kien jaf ma xiex sanħabtu wiċċna. Imma rititina Salvatur, rititina dak li fihem il-milja ta' kollox biex aħna il-fidi tagħna li hija fih inkunu nistgħu naraw ir-rebħa kontra d-dimonju. Danu Alla tagħna. Mhux kif jipprova jpenġijunna x-xitan li qiegħed hemm jara nambatu u nsofru u meta jidirlu u jgħidlek daqshekk mhijiex ta'. Mhijiex hekk. Dan Alla qed idin għandi l-mezzi kif nedilkom ħataslu. Mela da ma ħafirix laqqas lill-ibnu. Imma taħalina l-koll, kif ma jagħtinix kollox? Min se jakkuża l-mażulin talla? Da d-dimonju li qed jiġi jdur ma saqajna bid-dimonju tiegħek li jipprova jġib kontrina. X'jrid jagħmilhom? X'jista' jagħmilhom il-mażulin talla? Jista' jakkisna, imma ma jistax jerbħinna. Ma jistax jerbħinna l-aħwa. Qed jedinna hawnhekk. Min ħajakkuża l-mażulin ta' Alla stess u dak li jiġġustifikhom. Emmu is-sema qed tiġġieled għalina l-aħwa. Min se jikkundannhom? Kristu li miet jew aħjar li qam mill-mewt. Resurrection power is in the inside of us. L-aħwa għandna dak l-ispirtu li Ġesu he's resurrected, ma ninsewx, the resurrected one is inside of us. Mela hemmhekk għandna power li għanna l-ħajja fil-sinna, għanna l-pastor il-biraħ kemm il-darba, Proverb 16, 18, xaħġek, edha jew 21, fej jedinna life and death is in the power of the tongue. Mela, ekk naqbdu di, mulej, f'qalbijem. Power, minn fejn ġejja di? It's from inside of us. Hemm resurrection power li tittoħroġ be released from our mouth. When I speak life, meta jien nitkellem il-ħajja fuq dal-ġisem, ħajjieħu l-ħajja. Meta jien se nitkellem il-ħajja fuq il-familja tiegħi li qed nara titkisser, ħatieħu l-ħajja. L-aħwa hekk qed jedinna hawnhekk. Hemm din il-power, ejja ma ninsuwiex, imma noqogħdu attenti li hemm death ukoll. Hemm il-mewt. Issa tista' taħdem both ways. Nista' niddikjara mewt fuq dak li qiegħed jiġi kontrija, fuq dak li qed itellifni, fuq dak li qed jakkisni. I speak death all the time, niddikjara u nkisru, imma noqgħod attent ukoll. Illa għaliex nista' nkun qed nitkellem death, mewt, mingħajr ma naf, bi kliemi, alright, fuq uliedi, fuq il-familja tiegħi, fuq ħajti, fuq il-ministeru tiegħi. L-aħwa, ejjew noqogħdu attenti.
Dawn huma it-territorju saħti, il-familja, il-finanzi, il-ministeru, il-familjari tiegħi kollha, il-knisja tiegħi, dawn huma kollha it-territorju tiegħi. Li rrid noħosibhom jien u noqgħod attent x'qed nitkellem x'qed niżra fihom. Jekk ma noqgħodx attenta se jisraqhom li għadu għax għalhekk qiegħed idur ma' saqajja ħaj jisraqhom li. Imma ma nistax noqgħod ħalqi magħluq. Xorta, ma nistax nitara noqgħod ħalqi magħluq u ma ngħid xejn. Xorta jattakka. Titkellem u tiddikjara il-ħajja f'ħajtek. Ila li ġdi se tmur kontra dak li qed iġibu. Jista' jkun qed jaħdem minn taħt u ma tkunx qed tinduna, u mbagħad f'daqqa waħda jiġi faqqaħilek u jkisrek. Mela, resurrection power is in the inside of us. Min se jifridna minn din l-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, għandna taħbit. Id-dwejjaq. Il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, t-tiġrib, ix-xabla, anything. Kollox ħajattakka. Imma bħalma u miktub minħabba fik il-jum kollu nikkundannaw għal-mewt, eccetera, ġdikija, all right, il-persekuzzjoni li għaddejjim minna. Verse 37. Imma f'dan kollu, laħwa, aħna aktar minn rebbieħa. Bis-saħħa ta' min? Bis-saħħa ta' dak li ħabna. Laħwa, dak ħabna. Jista' jkun li fl-ġeħ tagħna nibdu ngħidu fejn id l-imħabba mulej li hawn miktub. Imma that's not from God. Dak huwa d-demonju. U dik it-tot, dik il-ħsieb int titqaċċata. Għax jekk tħalliha hemm taf x'inhi hija l-bidu tat-telfin tat-tkissir ta' ħajtek. Ma tistax tibqa' b'dak id-dubju laħwa. U laqqas tibqa' bis-self-pity. Għax self-pity ġifieri, mhux meta nkun muġuha ma mmux nikpitan Ġesu. Mela le, fl-intimità, fil-relazzjoni, fil-kwiet ta' filgħodu immur nikpi jekk għandi bżonn nikpi mal-missier. Imma ma noqgħodx neqret il-ġurnata kollha ma kull min jiġi, all right, min jiġi qudiemi u kull min nipprova nsib u niġi l-knisja b'geddum salal. Le, ma tistax tagħmel hekk. Għaliex, għax hekk meta qed tagħmel hekk inti taf x'qed qed tagħmel fidi flok qiegħda fi Kristu, qiegħda fidi f'dak li qed jagħmel id-demonju. So, self-pity hija unbelief. U unbelief, għax m'intix qed temmel li inti rebbieħa, mela unbelief it's a sin li hija dnub, all right, li Kristu tant hija dnub li meta kien ġew id-disċipli tiegħu għax ma setawx jħorġu dak id-demonju li kien hemm ġo dak it-tifel u mbagħad maru u ħarġu Ġesu. Qalu għaliex ma ħarġniex, aħna għalik għaddan. X'qallhom Ġesu? Qallhom spirtu bħal dan joħroġ biss bis-sawm u bit-talb. Spirtu hu, mhux l-ispirtu li kien hemm fih il-bniedem, l-ispirtu ta' unbelief li kellhom hu. It's a spirit u dan l-ispirtu biss joħroġ bis-sawm. Jekk int qed tgħaddi mill-unbelief, jekk int qed tgħaddi mid-dubju, dan huwa spirtu li titkissru ħafna bis-sawm. Sum ħalli inti bil-ġuħ li jkollok il-mulej jitimak. U ħajjitimak dak li għandek bżonn biex l-unbelief tiegħek jitkisser. Biss. Il-bqija jekk aħna għandna il-ħila bil-grazzja tagħna. Dan l-Ispirtu nkeċċuh minn ġofina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, aħna nkunu kapaċi nifqu għal kollox. Għal kollox. Mela dik issa. Il-verità laħwa hija li żommna fil-momenti diffiċli, dawn il-verità li qed innedilkom. Għaliex, jekk aħna ma mmorrux għall-gwerra bil-armatura li hemm f'Efesin 6 vers 10 kulħadd jafa sewwa hemmhekk il-mulej jedinna kif għandna nilbsu l-armatura u ma nistgħu nħallu l-ebda biċċa barrata għax hekk inħallu biċċa jidħol minna. Imma partikolarment irid naqra xi ħaġa, ejja mmorru hemmhekk. Efesin 6. Ħalli issa nagħtikom il-punti ta' kif għandna nattakkaw ta' mhux we defend.
Irridu nkunu fuq l-attakk, laħwa. Mhux we defend, mhux nistennew ħigaranna, ra. Alla volja nattarka għal dik, imma rridu nkunu aħna li nattakkaw ħildan. Alright? Mela, Efesin 6 vers 10 hemmhekk hemm il-ġlieda kontra l-ħażen hija minn Alla li aħna niġġildulu, hija skritturali, hija xi ħaġa li qiegħda miktuba fil-Bibja. Mela vers ħanibdew minn vers 13. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura tal-Alla għalfej ħalli tkunu tistu tifqu fi żmien il-ħażen bil-fors tittilbisha, inkella ma taqaflux. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha. Żommu wefqin, żommu sħiħ. Mela kif nista' nżomm wieqaf? Ħażżam ġembejk l-ewwel waħda di bil-verità. Hemm iktar hekk tkomplu, imma fuq diha. Beda biha li jorbot kollox, right? Ħażen ġembejk li jorbot kollox tista' tgħid, iċ-ċinturin ta' kollox. Bil-verità. X'verità? Li inti tkun taf kif għandek tiġġielet il-dan ladu bla ħnina li għandna jdur ma saqajna, meta inti taf il-verità, inti se tieqaf. You are going to stand. Għaliex? Għax hija battalja, mhijiex ta' ġiex minuti dil-battalja. Ejjew ninsew, jaħdem il-mirakli l-mulej, mela le, u anki jagħti l-grazzja li istantanjament il-problema tagħna titlaq, mela le. Imma ja ma ninsewx qal irrid il-fidi. Mela allura ħafna mid-drabi l-battalja se tkun fit-tul. U ħafna mid-drabi jekk ma nkunux armati bl-armatura taf sa jiġri se nċedu. U meta nċedu dak huwa li jrid id-demonju. Tafx qallu lil tafx qal dan il-bniedem li illum il-ġurnata qed imur jevanġelizza mad-dinja kollha kemm hu kbir Ġesu Kristu. Tafx qal? Qal l-iktar ħaġa li konna nitalmu kienet biex aħna nibqu nippersistu. Qed jgħid għal daw in-nies li huma tax-demonji sewwa u tax-xitan li jaqdu x-xitan u jmorru jagħmlu l-ħażen u jattakkaw. L-iktar ħaġa li kienu ċerti minna li l-Kristjani mhumiex daqshekk persistenti u li jibqu sodi fil-ġlieda. Allura kien jgħidilhom be persistent għax ħin jew ieħor sa jċedi. Ommi ma. Mela, dik kienet. Mela ejja ma nċedux, laħwa, għax għandna l-verità. Alla pjana ħajjitna, laħwa, u ma ninsewx li ju pjana wkoll il-vittorja tagħna. Forsi maħniex qed narawha, imma dak huwa t-test. Alla pjana ħajjitna. Mela inti temmen li jekk pjana ħajtek jista' jkun li jagħmel xi ħaġa li ma fihiex ir-rebħa, li jagħmel xi ħaġa li se tkissrek, li jagħmel xi ħaġa li ħajħallik tbati. Jista' jkun ippjana di l-mulej? Number 1. Jekk maħniex ħanemnu din li Alla pjana l-vittorja tagħna ħatkun id-diżastru ta' ħajjitna. Għax ħatoħodna n-niżla. L-ewwa mela nemnu bisħieħ li Alla qed jaħdem anki meta qegħdin fl-iktar wiet mudlam. Xtejt il-kelma f'Psalm 23. Anki jekk nimxi f'wiet mudlam. Imment qiegħed miegħi hemm il-bastun u l-asluġ tiegħek u ma jwensuni b'dan il-wied. U xtejt iktar imma int tħejji mejda lija. Qed tindunaw li waqt li jkun hemm battalja hemm id-daqqiet, hemm il-vleġeġ, hemm l-attakki, imma mbagħad dejjem hemm it-tama, hemm il-ħobb, hemm it-tmiem, hemm ir-rebħa. Ħadd ma jibqa' fil-veli l-aħwa. Il-maltemp ma jibqa' qatt. Dejjem tiġi l-bnazzi u l-mulejja kif dijedinna, anke jekk qed timxi f'wit mudlam, jekk inti tibqa' granfat mal-asluġ u mal-bastun tiegħi u tibqa' temmen li qed inwensek, x'jiġri? Jien inħejji mejda għalik. Int tħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. Quddiem dak id-demonju ħajarak. Wara kull ċirkostanza hemm demonju l-aħwa.
ejjew nemnu għadi. Inti tħejji mejda li hija qudiemna dewwa tiegħi, x'iżjed biż-żejt tidlik li rasi. U x'iżjed, u l-kalċi tiegħi tfawwarli, mela waqt dawn il-mumenti, x'jiġri, taf li inti tersa iktar lejn Alla. Taf li f'dawn il-mumenti ssir tafu iktar. Taf li ssir taf iktar qalbu tħabba f'dawn il-momenti, jekk inti tibqa' verament igranfata mal-asluġ u mal-bastun u tħalli ħemexxik, ħadħoroġ minn dak il-wied u titla' fuq il-montanja. Inti tħejji mejda, hemmhekk hemm mejda mimlija barkiet. Inti tħejji mejda li hija quddiem la dewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi, l-anointing tiegħu ma jieqaf qatt. Id-dilka tiegħu hemm aħna midlukin l-aħwa. Ejjew ma ninsux li aħna l-midluka tal-mulej u din hija lejra tad-demonju. Għalhekk ma jaħminniex għax did-dilka ridaw. Did-dilka ridaw imma ma jistax, m'għandux. Qudiem la dewwa tiegħi tidlik li rasi, bil-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi jimxu t-tiba u jimxu l-ħnina tal-Alla. U nammar f'dar il-mulej Alla. Nammar f'dar il-mulej. Issa, sakemm indum ħaj. Vodri dan kollu għal-issa. Aħwa, qed nammar f'dar il-mulej. Ejjew ma ninsewx, imma di provajna ssijinna. Mela il-fidi l-aħwa hija mistrieħ. Mhijiex l-isforzi tagħna. Alright, mhix l-isforzi tagħna, imma l-weda tiegħu li se twassalna. L-isforzi, l-struggles jgħinuna ma jwasluna mkien. U ħafna drabi naqgħu fiha, imma kif nista' nistrieħ? Il-fidi hija li temmen li Alla se jagħmel il-parti tiegħu. Hemm il-parti tagħna, imma allura fejn hu l-mistrieħ? Hemm il-parti tagħna, iva, għax fiha nfisha il-fidi meta inti qed temmen li Alla se jagħmel il-biċċa tiegħu, diġà hija mistrieħ. Jekk qed temmina, Ġesu x'qal f'Mattew 11:28. Ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin. U jien inserraħkom. Kemm sabiħa dik il-kelma. Imma il-mistrieħ li jien nistrieħ hija fidi. Imma x'qal ukoll? Naħwa, imma ġagbu erba' jgħid. Hekk ukoll il-fidi jekk tkun waħida u ma jkollix l-emil, tkun mejta fiha nfisha. Mela ma nistawx noqogħdu idejna fuq zaqna laqqas u ma nagħmlu xejn. Mela fil-waqt li qed nistrieħ fih għax nemmen li dak li qal se jagħmlu, hemm x'nagħmel. U taf sa nagħmlu? Ħan nirreżistu x-xitan b'dawn l-affarijiet. Kun żgur li moħħok imġeddet kuljum bil-kelma tiegħu. Kuljum tibqax taħseb kif taħseb fin-natural u kif huwa loġiku. Din hija importanti, smajnija kemm il-darba ma nqeda fil-kelma. U kemm il-darba se tgħiduha. Għax il-kollox, inti tittiġi f'dak il-pożizzjoni li taħseb bħalma jaħseb Kristu. Inkella għal xejn ħaniġġilidlu. Għax se jiġini b'affarijiet ta' kif taħseb id-dinja u jwaqqani jerġa'. Mela allura number 1, inġeddu moħħna kuljum xiġifieri naqraw il-kelma. Naraw x'qed jgħid u nagħmluha. Namluha u naħsbu bħalu. U ma niddubitawx qed nara l-kontrarju. Ma dik number 1. L-uniku triq li jista' jidħol biss biex iżarmak bħal medna hija li tħallih ibabas mal-ħsibijiet tiegħek. Alright? Issa, l-arma prinċipali bħal marajna hija l-persistenza. Jaħdem bl-aktar diligenza il-pjanijiet maħmuġa diabolika tiegħu kontra l-umanità u kontra l-Knisja. Daħlu għaf moħkom, ibżu għal-Knisja, ibżu għall-laħwa, eja nibżu għal-xuxin, għax id-divizjoni hija parti mill-pjan tiegħu. Laħwa, hija parti, għax fej jara l-unità jibża. Alright? Mela, huwa persistenti ħafna, hija din il-persistenza imma li anki għalina taħdemek aħna nibqu fi Kristu. Jekk namlu persistenza fi Kristu u persistenza fit-demonju, min ħajjerbaħ? Il-persistenza fi Kristu. Mela noqogħdu attenta xumbat ikbaru dak li hemm fina. Alright, milli dak li hemm fid-dinja. Għax huwa fallut. Huwa fallut. Lawa, irridu aħna mmorru fl-offense u mhux fl-attakk. Alright? Issa, kif ħammorru fl-attakk? Jekk għandkom notebook niżluha għax m'għandix ċans nidħol fil-kelma u naqraħħa. Mela, hemm 7 armi. L-ewwel waħda li inti dejjem topera fil-fidi u tinsix li l-fidi hija inviżibbli. Allura
xi kultant tibda tiddubita mela dik ma nagħmluhiex. U li Alla dejjem jerbaħ. Dejjem. All right? Issa. Number 1, the name of Jesus. Lawa, l-isem ta' Ġesu Kristu. Irridu niġġieldu bih. Ejja ma ninsewx li fih hemm il-milja. Filippin, hekk qegħdin tniżlu 2:9 fil-11. Niftakru l-umiltà ta' Kristu. All right? Mela dik l-umiltà ta' Kristu tagħtu dak l-isem li fih nistgħu nagħmlu l-battalji kontra l-mart, kontra kull ċirkostanza kollha, kontra dak il-lekk li hemm f'ħajjitna kollox. All right? Imma għaliex għax hemm l-umiltà. Mela, number 1, l-umiltà li int taraf li fl-isem ta' Ġesu biss tittiġġieled. All right? F'dak l-isem, fl-isem. Number 2, the blood of Jesus. Id-dem ta' Ġesu hija l-arm oħra li jiġġieldu kontriha. All right? Dawn huma vleġeġ, army tools li aħna nattakkaw la bih. Id-dem ta' Ġesu. Kull jum inħasel bid-dem ta' Ġesu. Xtejt Revelations 12:11. Rebħulu bid-dem tal-ħaruf. All right? U bit-testimonjanza. Xiġifieri, iftaħ dak il-ħalq. Ma jistax il-ħalq jibqa' magħluq. Speak out declarations. Ibqa' ddikjara l-kelma talla. Int forsi m'intix qed tinduna, imma fir-realm spiritwali qed jiġru ħafna affarijiet. Meta int qed tiddikjara il-kelma lilu qed tkissru. Hija l-arma l-oħra. It-tielet waħda speaking in tongues. X'tgħid il-kelma talla? Jitkellem bl-ilsna. Dak il-ħin tkun qed titkellem fl-isma, qed titkellem rett, qed titkellem perfect, talb perfett. M'hemmx fejn tmur. L-ispirtu tiegħek qed jingħaqad ma' Alla u qed itik diġà revelazzjoni ta' xi trid tagħmel u istruzzjoni trid. Din hija l-fidi l-aħwa li qegħdin illum nitalmu fuqha. Qed intukom punti ta' kif tiġġieldu l-ħażen ħalli naraw bil-fidi r-rebħa. Mela speaking in tongues nkunu mimlijin dan l-ispirtu. Inkella m'aħniex ħanirbħu laqqas. L-oħra x'inhi? Prayer. It-talb. Kif tista' tasal jekk ma titlobx? Ħafna jaqu li ma jitolbux. Kif tista' tkun għaddej mill-attakki qalbek maqtuwa, m'intix tara xejn u ma titmurx titlob għand il-missier. X'ħat tagħmelek ma titlobx? Prayer number 1 hija l-iktar ħaġa li int qed tagħmel ta' kuljum anke jekk m'intix qed tiġġieled, qed tmur għand il-missier, qed tkellmu. Mela prayer it's another weapon ta' kuljum. Praise and worship. Imma kemm jibsa li fil-battalja terbaħ. Aw, tfaħħar il-mulej. Kif jista' jkun? Imma taf li l-iktar ħaġa li tkeċċi lid-demonju minn ma saqajk hija propja meta int tibda tfaħħar il-mulej. It's amazing. Meta jibda jismak tgħidlek waqt il-worship jaħrab. Ma jistax. You are submitting to God dak il-ħin int qed tgħidlu mulej. Jiena xorta ħanfaħrek anke fil-Maltem. U meta int qed tagħmel hekk you are submitting, int qed tumilja ruħek għax qed tgħidlu jien m'għandix qed nara xejn, imma int qed diġà qed taħdem għaliha. Infaħrek għal dak li inti diġà għamilt. U taf xi għamel tgħidlek il-kelma ġakbu 4-7 he flees. Hemmhekk inti dak il-ħin qed tirreżistih. That's warfare. Praise and worship is warfare. Allura, he will flee, jek tgħidlek, jitlaq minn ma saqajk. Mela, ma ninsewx, u fi Kroniki, fi 2 Kroniki 20:21, aqrawa ta' Ġosafat, il-mulej meta kienu ġejjin dak l-arma ta' marmi, ta' ma nafx kemm il-elf, kontra dan il-bnidem Alla, s-sultan Alla. Allu s-sanamel mulej, ġa kien ħajaq ta' qalbu. Tafx qallu, aqbat in-nies li għandek il-praise and worship tin il-lum ngħidu u ibatu qudiem il-battalja. Għalhekk aħna nibdew bil-worship kull service. Għax propju il-worship li ħajiftenna t-triq għar-rebħa, mela din hija l-moħra l-aħwa. X'l-oħra x'inhi? Pulling down of strongholds. X'inhu huma strongholds? Strongholds huma l-aħwa argumenti, raġunamenti, all right, li jibdu jittilgħu kontra dak li jgħid Alla. Xi kultant jidru innoċenti bħal mettilkom u iwa billi nagħmel hekk imma ħanprova ngħaddi minn hemm ħamur
professjonisti kemm trid tista' tmur. Imma ħafna drabi l-aħwa il-professjonalità u r-raġuni u l-loġika ma twassalna mkien. Tista' tmur għand l-aqwa professjonista għax meta Alla jgħidlek tittasal bil-fidi xejn ma jirnexxi. Ikollhom jaqu mela kull raġunament ikollu jaqa'. Il-falling down of strongholds nedulhom. Ejjew inneħħuhom minn ħajjitna. Jiena mmur fil-kelma tal-Alla, jekk hemm bżonn imur għand professjonista mmur, jekk irid jaħdem mela le ħana nbirkuhom ta' m'aħniex qed nedulu aħna kontrihom, imma l-ewwel imur għand il-mulej. U nara il-wej tiegħu kif irid itin il-wej. Jista' jtili istantanjament xi ħadd ipoġġu jdeh fuqi u jgħid kelma u jiġi, imma jista' jkun li jibda jgħidlek mur għand dak u għand dak u għand dak, minnhom jitkellem ukoll. Minn dawn in-nies jużhom ukoll. Ħafna jużhom dawn in-nies. Alla volja mhumux uliedu. Voldiri għal kemm irridu nkunu attenti ta' x'qed jgħid il-mulej. One word we want, one word from God, and it will change our lives. Diki, imma rridu nkunu nafu kif da demonju li prova jkissirna ħanwafquh. U dawn huma l-arnamenti l-aqwa. Right, huma xi ħaġa li smajnihom kemm il-darba. Imma qegħdin inwettquhom. Qegħdin inkunu on the attack, jew qed nistenna on the fl-attakk, jew qed nistennew li tiġi il-maltempata u mbagħad naqbdu niddefendu ruħna. Ejja ma nagħmlux hekk. Nistgħu naslu mela le, imma kemm ħadd tkun iktar qibsa. Ħafna. Alright, mela l-aħjar li nkunu on the offense, lesti bħala wlied Alla, lesti bħala warriors of God u l-aħħar ħaġa. Daniel 3:16-28 l-aħwa. Xedrek, Mixaħ, Abednego. Daw ma ridux ibaxxu rashom għall-alla falsa s-sultan. U għalulu Alla tagħna jista' jeħlisna min-nar. Jista' jeħlisna minn taħt idejk li qed tgħid li ħatibgħat għalina. Imma anke jekk ma jeħlisnix, xorta mhux ħaniġħdu. U x'ġara? Alla ma ħelishomx min-nar. Voldi jekk int qiegħed fin-nar. Tibżax. Aqas il-daw ma ħafira il-mulej. Daħlu fin-nar, imma x'ġara? Batilhom il-Ġesu f'nofshom. Illa għaliex min kien qiegħed quddiem jara biex jarhom jinħarqu, għal kif fl-3 hemm 4. Kien hemm Ġesu f'nofshom u iktar minn hekk taf x'ġara? Ħarġu mingħajr aqqas biss jinxtammu bin-nar. Mela allura minn dil-ġlida mill-battalja li qegħdin fiha l-aħwa. Hemm Ġesu magħna. Right, jekk qiegħed fin-nar hemm Ġesu miegħek. Imma ħatoħroġ minnha u ħatoħroġ aqqas biss tinxtamm. Aqqas biss ħadd mu ħajkun jaf minn xi għaddejt. Għax id-demonju ħajaħrab minnek għax qed jgħid da mhux ħaniċċajta magħha, mhux ħaniċċajta miegħu. Jekk ħanerġa' mmur, naf sa tagħmilli. Naf x'ħajamilli, hekk jibda jgħid. So stand up. Ħalli nagħmlu dikjarazzjoni u nagħlqu din is-session u nirringrazzjaw il-mulej ejdu miegħi ħalli we stand fuq dak li aħna edna, b'dak li ħanejdu nafu li sa jsir u ħajrnexxi f'isem Ġesu Kristu, ejjew id-dinja t-tieni session, diġà kienna żewġ ikliet, ejjew inkomplu nieklu, ħalli wara daw il-5 tim jew 4 tim kemm ħanamlu flimkien. Kelma mingħand il-mulej. Iftħu widnejkom u qalbkom sew. U ħajjitkom tinbidel. Mela, flimkien, il-fidi tiegħi hija mqajma, active, ħajja, attivata, qed taħdem għalija sa stess. Hija vibranti, hija b'saħħitha, ħabrika u dejjem qed tikber u qed tipproduċi riżultati vittorjużi. Nirrilaxxa issa stess il-fidi tiegħi għar-rebħa tiegħi fi Kristu f'kull erja ta' ħajti. Amen. Alleluja. Thank you, Jesus.